Aziz Father Joseph, eżis ħuti saċerdoti, eżis insara b'mod speċjali u liet il-parroċċa dedikata lil Madonna ta' Loreto. Din iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llejla fil-ġurnata magħżula it-tielet ħadd tal-Avvent, fi żmien illi fih qegħdin nistennew il-miġġja tal-Mulej Ġesu, tieħu tifsira verament profonda. Għaliex il-funzjoni, il-missjoni tal-kappillan, dak li għandha tħares u dak li għandha tfittex il-parroċċa mhux għajr li tħejji il-qalb ta' kull nisrani, il-qalb ta' kull raġel u kull mara, kull żagħżugħ u kull żagħżugħa, kull tifel u kull tifla, tħejji l-qlub ta' kulħadd biex nilqgħu lil Ġesu. Għaliex? Għax huwa biss jekk nilqgħu lil Ġesu illi jien jent kull wieħed u kull waħda minna jista' jsib il-paċi vera. Jista' jkun bniedem, bniedma ta' veru, jekk nilqgħu biss lil Ġesu. Il-bqija nibqgħu nfittxu, il-bqija nibqgħu niġru kważi wara r-riħ mingħajr ma qatt il-qalb tagħna jirnexxiela timtela. U allura żewġ figuri importanti li l-Knisja tippreżentalna mit-Testament il-Ġdid fl-aħħar biċċa tal-Avvent huma Marija, għamiltu l-festa tagħha jumejn ilu, il-Madonna ta' Loreto, u Ġwanni l-Battista. U dawn it-tnejn għandhom ikunu il-mudell, ix-xbija li lejhom irridu nħarsu biex parroċċa twettaq tassew dak li msejħa lih. Dwar il-Madonna ta' Loreto, intom sikwit tisimgħu u jiena ċert li anki jumejn 3 ilu diġà smajtu dwarha. Illejla nixtieq nagħmel ftit riflessjonijiet dwar Ġwanni l-Battista li jistgħu jgħinu kemm lilek, Father Joseph, kemm lilna s-saċerdoti, kif ukoll lilkom, insara lajċi. Jenuna biex insibu l-post tagħna tassew fil-parroċċa. Għax kultant inkunu fil-parroċċa imma mhux dejjem insibu l-post tagħna ta' veru. U sakemm ma nsibux il-post tagħna ta' veru, kemm aħna s-saċerdoti, kif ukoll intom il-lajċi ma nkunux komdi. Sakemm ma nsibux postna ta' veru fil-parroċċa, ma nkunux sew, ma nħossuniex f'postna. Il-Vanġelu tal-Lu jippreżentalna lil Ġwanni l-Battista fil-ħabs. Ġwanni l-Battista illi hu nnifsu hu fil-bżonn tas-salvazzjoni fil-ħabs. Hu nnifsu hu fil-bżonn illi jagħmel mixja li toħorġu mill-għeluq, li tagħtih il-libertà. U din hija tagħlima għalija l-ewwel wieħed, għalija l-ewwel wieħed. Għalina kollha kemm aħna għalik, Father Joseph. Illi mhux billi nkunu fuq it-tmowm, mhux billi nkunu fit-tmexxija jew aħjar fil-qadu fis-servizz. Imma rridu nkunu konvinti illi triq tal-ħelsien tinsab qudiemna mhux warajna. Irridu nkunu konvinti illi baqalna x'nagħmlu. Irridu nkunu konvinti mill-bżonn tal-konverżjoni personali, mill-bżonn li nsibu s-salvazzjoni kull wieħed u kull waħda minna, kull wieħed minna b'mod speċjali aħna illi l-Mulej tagħna din il-missjoni. U Ġwanni l-Battista x'jagħmel? Biex ikompli jwettaq il-ħelsien tiegħu
jibgħat jistaqsi. Il-kappillan, l-isqof, is-saċerdot għandu bżonn l-għajnuna tal-oħrajn. Anki biex jaraf minnu Ġesu, anki biex jgħix il-missjoni vera tiegħu għandu bżonn tal-oħrajn. Aħna maħniex fuq din in-naħħa nafu kollox, lesti u salvati, u intom fuq dik in-naħħa tistennew minn għandna mhux hekk taħdem is-sitwazzjoni. Imma ninsabu fid-dialogu kontinwu, ninsabu f'komunikazzjoni kontinwa u kultant anki bid-diffikultajiet mela le, anki dawn jagħmlu parti mill-ħajja tal-Kristjan, jagħmlu parti mill-ħajja tal-parroċċa, anki bin-nuqqas ta' ftehim mela le, anki dawn jagħmlu parti mill-ħajja tal-parroċċa. Għaliex? Għax hemm tista' ssaltan il-komunjoni, hemm tista' ssaltan l-imħabba fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim, fejn kollox biex plain sailing, hemmhekk m'għandniex diffikultajiet. Hemmhekk Alla inħalluh barra. Għax nibdew naħsbu nippretendu li kollox jiddependi minna. Allura Ġwanni l-Battista l-ewwel ħaġa li jagħmel illi jidħol f'relazzjoni saħansitra mad-dixxipli tiegħu biex jaraf iktar minnu Ġesu. Ma kienx jaf minnu Ġesu għal kollox San Ġwanni l-Battista. Morru għejdulu, morru staqsuh, huwa li għandu jiġi jew nistennew ieħor. Hekk bagħad jgħidilhom, hekk bagħad jistaqsih lil Ġesu maż-żewġ dixxipli tiegħu. Għaliex? Għax Ġesu huwa persuna tant kbira li aħna qatt ma nistgħu nserħu rasna li nafuha, li nifhmuha għal kollox. U x'jiġri? Dawn iż-żewġ dixxiepli jmorru għand Ġesu u jistaqsuh lil Ġesu, hekk smajna fil-Vanġelu. U hawnhekk għandna esperjenza oħra illi l-kol kemm aħna b'mod speċjali aħna s-saċerdoti u int Għażejsar Ċipriet iridu nkunu b'seba' għajnejn biex inwettquha fil-ħajja tagħna. Ġwanni l-Battista jibgħat id-dixxiepli, iressaq lid-dixxiepli mhux lejh innifsu, le mhux lejh innifsu. Imma lejn il-persuna ta' Ġesu. Huwa Ġesu iċ-ċentru, Ġesu il-qofol, Ġesu il-kollox tal-fidi tagħna, Ġesu. U allura Ġwanni l-Battista jippreżentalna immaġni ta' parroċċa tas-sew ċara. Mhux in-nies ġejjin lejn Ġwanni l-Battista, le, mhux hekk taħdem il-parroċċa. Mhux in-nies sejrin għand l-isqof, le, mhux hekk taħdem id-djoċesi. Imma l-isqof flimkien man-nies, il-kappillan flimkien man-nies tal-parroċċa tiegħu mexjejn il-koll f'direzzjoni waħda għand Ġesu. Għand Ġesu. U jekk il-parroċċa ma twassalx lin-nies għand Ġesu, ma tkunx qed tilħaq l-iskop illi għalih hija mwaqfa. Jekk il-parroċċa tinfixel f'attivitajiet, f'inizjattivi, f'organizzazzjonijiet illi jaljenaw flok li waslu lejn il-persuna ta' Ġesu, il-parroċċa ma tkunx qed taqdi dak li hemm sejħ għalih. U faċli immens, faċli immens. Faċli immens li tiġri din il-ħaġa għaliex? Għax aħna aktar joġobna kieku norganizzaw xi ħaġa li tagħmel storbju li għalija jiġu n-nies, li nieħdu gost fija, li nifirħu fija. Aktar nieħdu gost pereżempju norganizzaw bil-kbir il-festi biex niddevertu, biex ingawdu. Hija xi ħaġa tajba mela le, l-festa mela le, xi ħaġa sabiħa mela le. Imma dan kollu jista' jaljenana milli nsiru nafu lil Ġesu kultant, mhux biss jaljenana, imma saħansitra jispiċċa biex ibedna milli nsiru nafu lil Ġesu. U jekk jiġri hekk, allura l-parroċċa tkun organizzazzjoni imma ma tkunx parroċċa. Sejħla li trejt azienda kumpanija ta' divertiment, ta' entertainment,
imma mhix parroċċa. Mhix parroċċa. U allura toħroġ hawnhekk il-figura tas-saċerdot, il-figura tal-kappillan. Il-figura tal-kappillan, dak illi l-ewwel qabel kollox ifittex li jasal għand Ġesu u billi l-oħrajn qegħdin miegħu u b'xi mod iħarsu lejh huma wkoll iħarsu fid-direzzjoni ta' Ġesu. U bħaddi x-xjieb li meta jiltaqgħu ma' Ġesu jgħidu iltqajna ma' dak li jagħti smigħ lit-torox, ma' dak li jagħti d-dawl lill-omja, ma' dak li jfejjaq lit-sopop, ma' dak li ġie wassal l-aħbar it-tajba. Dak hu l-importanti. Illi jintom u li aħna niltaqgħu ma' dak. Niltaqgħu ma' dak. U l-Vanġelu verament huwa sabiħ illum u jidħol fid-dettall u jagħtina lilna kollha kemm aħna s-saċerdoti b'mod speċjali u kull min jaħseb u jħoss li hu dixxiplu veru ta' Ġesu. Jagħtina saħansitra il-koordinati, il-kwalitajiet l-iktar importanti tar-raj. Meta jgħid xi ħriġtu taraw fid-deżert. Ġesu lin-nies, xi ħriġtu taraw xi ħriġtu taraw intom illum, xi ħriġtu taraw. Qasbat ix-xejjer mar-rieħ qiegħed jitkellem għal Ġwanni l-Battista. Ma nistax inkun qasbat ix-xejjer mar-rieħ. Xi ġifieri tix-xejjer mar-rieħ? Lilek ngħidlek mod biex noġbok, imbagħad niltaqa' mal-ieħor jgħidli l-oppost tiegħek u ngħidlu iwa għandek raġun biex noġbu. Qasba tixxejjer mar-rieħ. Opportuniżmu. Is-saċerdot ma jistax jimxi wara r-rieħ u skont fejn jonfoħ l-iktar rieħ qawwi, le, is-saċerdot irid jimxi wara r-ruħ, wara r-ruwaħ, wara l-Ispirtu ta' Alla, l-Ispirtu Santu, wara dak irid jimxi s-saċerdot. U Ġwanni l-Battista ma kienx raġel illi jixbaħ lill-qasba li tixxejjer mar-rieħ. U jkompli Ġesu, xi ħriġtu taraw? Raġel li libes sabiħ. Aħna kultant lilna taraw mhux hekk inġorru ħwejjeġ sbieħ u kultant anki tgħaddi u tara qassis għaddej libes kif noħorġu aħna għall-liturġija li għax tixraq xi ħaġa sabiħa. Illi għajnejk bil-forsi morru fuq għax. Ġesu xi ħriġtu taraw? Raġel li libes sabiħ. Dawk issibuhom fil-palazzi tas-sinjuri tal-kbarat, mhux fil-parroċċa, mhux fil-knisja. Irridu noqogħdu attenti x'iridu nirrispettaw il-liturġija, irridu nirrispettaw lill-Alla, imma rridu noqogħdu attenti biex ma nagħmlux mill-liturġija parata, ma nagħmlux mill-knisja sala ta' esibizzjonijiet, ta' esibizzjonizmu. Irridu noqogħdu attenti biex ma nagħmlux mill-knisja reċita, mill-quddiesa spettaklu. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Raġel li libes sabiħ? Le. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Profeta? Iva ngħidilkom. U aktar minn profeta. Xi ġifieri profeta? Il-kelma profeta tfisser xi ħadd li jitkellem fisem Alla. Il-kelma profeta ma tfissirx ħadd li jħabbar il-futur, le. Dik aħna vvintejnija hekk. Il-kelma profeta tfisser persuna imsejħa minn Alla biex titkellem f'ismu. Xi ħriġtu taraw fid-deżert profeta? Iva ngħidilkom u iktar minn profeta. Iktar minn profeta. Ek jalla kif jgħid il-ktib tad-Deuteronomju, jalla għawdex tagħna, jalla d-dinja kollha tintela bil-profeti, b'nies li jitkellmu f'isem Alla, jalla. U dan kollu li lna jista' jwassalna biex kull wieħed u kull waħda minna niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. Dan biss jista' jwassalna biex niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. U verament il-miliet li ġej fuqna, li tant inlestu għalih, li tant nistennewh, għandha tkun esperjenza ta' 24 sija kuljum, ta' 365 ġurnata fis-sena. Il-miliet, il-miġja ta' Ġesu
f'qalbi, f'qalbek, fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna għandha tkun is-sena kollha, ħajjitna kollha. U dan hu l-irwol, dan hu x-xogħol, din hija l-funzjoni tal-parroċċa u allura tar-raj tagħha. Ew nitolbu lil Mulej illejla. F'din il-ġemgħa sabiħa, f'din il-ġemgħa miġbura hawnhekk flimkien biex tifraħ. Ew nitolbu lil Mulej biex dak li qed nagħmlu ifakkarna li l-ferħ tagħna għadu mhux komplut. Il-ferħ tagħna, il-festa tagħna ma tkunx lesta llejla. Anzi, il-festa tagħna tibda llejla. U trid tkompli billi bħal dawk iż-żewġ dixxiepli ta' Ġwanni l-Battista kontinwament immorru nistaqsu, immorru nfittxu lil Ġesu. Huwa jent dak li għandu jiġi jew nistennew ieħor. Huwa jent dak li lilna tista' timlilna qalbna jew xi ħaġa oħra, jew il-flus, jew il-pożizzjoni, jew l-apparenza. Huwa jent li timlilna qalbna jew xi ħadd ieħor. Jalla din il-mistoqsija iżżommna qrib kemm nistgħu il-parroċċa u jalla l-parroċċa min-naħa tagħha bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla tibda bil-mod il-mod, tkompli bil-mod il-mod tirrispondina għal dawn il-mistoqsijiet profondi tagħna.